Fl-aħħar laqgħa bejniethom dwar il-futur taż-żona euro l-Kanċelliera Ġermaniża Angela Merkel u l-President Franċiż Manuel Macron qablu li jkomplu d-diskussjonijiet għal dan ix-xahar. Illum se nitkellmu mal-kap ta' delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew, Dr. Alfred Sant, li jinsab magħna fl-istudju nsellimlek, Dr. Sant. X'qegħdin jipproponu il-Ġermanja u Franza dwar il-futur taż-żona euro? Sal-moment meta qed nitkellmu għadhom qed jipproponu xejn, għax qed irdu jiftehmu. U effettivament il-President Macron għandu aġenda sħiħa ta' xirdi ikabbar u jżid u jtejjeb. Il-Ministru tal-Finanzi għal-żona tal-Euro, il-budget tal-żona tal-Euro, il-Fond ta' Stabilità li jintuża biex jżomm il-pajjiżi fil-wiċċ ikollhom problemi, isu Fond Monetarju Internazzjonali għall-Ewropa, proġetti sħaħ. Merkel mhux qed tgħidlu le, ma laqas qed tgħidlu iva. U anki dal-aħħar pereżempju ingħata il-Premju Charlemagne Macron li ilha ma tiġri mill-Belt ta' Aachen li ttieħ kull sena kważi dal-premju biex timmarka kemm qed jagħmel inizjattivi favur l-Ewropa. U Merkel kellha tagħmillu diskors ta' proset. Imma ftehmu bejniethom illi f'Ġunju jiddeċiedu x'għandhom jagħmlu, x'għandhom jipproponu lill-oħrajn, mhux għax dak li qed jgħidu huma bil-forsi jintlaqa', imma dejjem intqal li kien hemm kif taqbad tajt front wieħed, u meta jkun hemm front wieħed bejn Ġermanja u Franza, l-affarijiet jimxu l-qudiem. Tittara se jekk il-Ġermanja u Franza mhux se jaslu fuq tango flimkien fil-proposti tagħhom li għadhom mhumiex finali. U tango ta' Angela Merkel jidher li jibda internament għaliex mill-gvern il-ġdid qed ikun hemm reżistenza għal proposti tal-Kanċillera Ġermaniża dwar iż-żona euro. X'inhi l-pożizzjoni ta' Merkel dwar il-proposti interni dwar iż-żona euro? Li qed jiġri huwa li fih dan il-koalizzjoni Ġermaniża li qed tmexxi l-gvern għandek tliet partiti attivi. Għandek il-partit tas-CDU ta' Merkel, Christian Democrats, Demokratiċi Kristjani. Għandek il-partit tal-Bavarja, il-Kristjani Soċjali, u għandek imbagħad il-Soċjalisti Demokratiċi, is-Soċjalisti Ġermaniżi, it-tielet parti. Kemm fih dan il-Christian Democrats, Demokratiċi Kristjani ta' Merkel, u kemm fih dan is-Soċjal Kristjani tal-Bavarja, ħafna deputati mhux qed jogħġobhom ċertu proposti li qed isiru. U qed jgħidu ma jistax ikun li ċerti deċiżjonijiet ma jibqgħux jiġu soġġetti biex il-Bundestag, il-Parlament Ġermaniż, iżommhom taħt idejh. U kien hemm konferenza sħiħa fil-Ġermanja fit-tieni ġimgħa ta' Mejju fejn tqanqlu dawn l-affarijiet u qed ikun hemm reżistenza qawwija għall proposti ta' Macron. Minħata s-soċjalisti li ħafna kienu jaħsbu illi se jkunu aktar favur idejat għal aktar għaqda, speċjalment fiż-żona tal-euro, eċetera, simili għal ta' Macron. Mhux qed jiġri hekk. Il-Ministru tal-Finanzi Soċjalista, għax mill-koalizzjoni u s-Soċjalista li qed Ministru tal-Finanzi żamm in-nies kollha li kellu Schäuble ta' qabel li kien magħruf li strett fuq din ħaġa ma jridx xejn. U il-proġetti li resqu l-qudiem biex iwettqu fil-Ġermanja stess, fuq il-budget Ġermaniż, ma tantx taw kont tal-fatt li jeħtieġulhom iżommu xi fondi fil-ġenb ħalli jużawhom fiż-żona tal-euro. Ġifieri s-sinjali huma li Merkel anke jekk taqbel xi ftit ma' Macron qed issib reżistenza qawwija fih dan il-koalizzjoni stess tagħha biex timxi l qudiem fuq il-proposti li qed jagħmel il-President Franċiż. Naħseb illi mhux se jkun hemm proposti bil-lider sa issa li se jkunu qawwija daqskemm stenna jew xtaq Macron. Sa meta tara dan ix-xenarju kollu, kemm tara realistika l-ħaġa li ntlaq ftehim dwar iż-żona euro qabel l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew ta' sena d-dieħla? Jiddependi se jkun propost. Jekk se jkunu affarijiet irtokki, pereżempju fil-proposta li qed tagħmel il-Kummissjoni Ewropea dwar is-snin 2027 tal-Baġit Ewropew, qed tgħid li taħroġ linja separata illi tintuża ġifieri ta' spiża li tintuża biex tibbakkja proġetti fiż-żona tal-euro jew barra miż-żona tal-euro li jgħinu lil pajjiżi jersqu aktar xulxin fih dan iż-żona tal-euro. Mbagħad
il-fondi li qed tipproponi tant huma ftit illi ma tantx se jservu. Imma fuq hekk jista' jintlaħaq ftehim malajr għax kulħadd jgħidu hija nagħmlu xi ħaġa simbolika. Ġifieri jiddependi x'tip ta' proposti se jkunu, jekk ikunu proposti li imorru deep, ma narax li se jlaħquhom malajr daqskemm qed jgħidu aktar u aktar għax jiddependi wkoll minn se jiġri fl-Italja. L-Italja hija t-tielet l-akbar pajjiż issa fiż-żona tal-Ewro meta hekk. U jidher li l-gvern li se jkun qed imexxi l-Italja huwa magħmul minn 5 tikwiekeb u magħmul mill-Lega, il-tnejn li huma ma tantx huma partiti li għandhom fiduċja fil-Ewro. U allura tista' tgħid li se tkun interessanti kif se tiżviluppa l-biċċa. Grazzi Alessa, Dr. Sant, inkomplu bil-programm niġu lura biex nitkellmu minn ftit tal-ħin.